Il-programm Lead tal-Partit Laburista kompla jissaħħaħ. 31 mara oħra ta' kull età se jipparteċipaw f'dan il-programm li għandu lan li jżid is-sem tal-mara fil-politika. F'konferenza tal-aħbarijiet flimkien mal-parteċipanti l-ġodda, il-koordinatriċi tal-programm Mirjam Dalli spjegat kif il-parteċipanti ġejjin minn oqsma differenti fis-soċjetà. Lidu importanti għaliex il-Partit Laburista għandu programm fejn irid jasal. Aħna l-ambizzjoni tagħna, il-mira tagħna hija li fl-elezzjoni tas-sena 2024 nkunu qegħdin nippreżentaw lill-poplu Malti Wawċi 50% tal-kandidati li huma nisa u 50% tal-kandidati li huma irġiel. U nemmnu li biex naslu f'dak il-punt irridu ninċentivaw aktar nisa u tfajliet biex jersqu lejn il-Partit Laburista. Il-President tal-Partit Laburista Daniel Mikallef saħaq li dan huwa programm li f'Ġunju li għadda wera s-suċċess tiegħu meta 84% ta' dawk li kontestaw elezzjonijiet lokali ġew eletti. Tkellem fuq il-miri ambizjużi tal-Partit Laburista biex fuq medda ta' snin ikun hemm numru ugwali bejn is-sessi fil-kandidatura tal-Partit Laburista. Il-programm hu maħsub ukoll biex il-Partit Laburista jkun lest għal meta l-Gvern jimplementa bidliet għall-ugwaljanza fil-politika. Dan huwa r-raba' grupp ta' parteċipanti. Bis-Segretarju tal-Eżekuttiv tal-Partit Laburista Lidja Qabela tkellmet dwar kif tul l-intervisti ħareġ ċar kemm dawn in-nisa għandhom idejat u sem x'joffru lis-soċjetà. Il-programm Lead huwa parti mill-miri tal-Partit Laburista biex fil-waqt li l-istess partit ikompli jiġġedded iħajjar aktar nisa jirrappreżentaw lil pajjiżna fl-ogħla istituzzjonijiet fosthom fil-kunsilli lokali, fil-Parlament u fl-Unjoni Ewropea.